اسمع talba tiegħi għatini widen li tolbok bil-ħnina weġibni minħabba l-fedeltà u l-ġustizzja tiegħek għallimni nagħmel ir-rieda tiegħek għax inti Alla tiegħek u fik nittama għax inti l-kien tiegħek u ruħi bilaċ għalik tikkondannax mulej għax ebda bniedem hu ġust quddiemek għax l-għadu għamel għalija tefani taħt riġlek fidlhom xeħedni namar bħal min imut għal dejjem ruħi tinfena minn ġewwa qalbi titnieħed ġewwa fija għallimni nagħmel ir-rieda tiegħek għax inti Alla tiegħek u fik nittama għax inti l-kien tiegħek u ruħi bilaċ għalik. Jien Sister Teresa nsellem lilek li qiegħda magħna għal programm ieħor tħallux qalbkom titħawwat. Il-paċi miegħek. Insejħu fostna Trinità Qaddisa bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Eżis semmija, l-aħħar darba bdejna nitkellmu hekk fuq personaġġ bibliku importanti ħafna hekk. Tkellimna fuq Susanna. Fil-ktieb ta' Daniel kapitlu 13 semmejna 3 personaġġi. Lil Jojakim, ir-raġel ta' Susanna raġelani ħafna, miġjub ukoll ħafna mill-poplu, pero rajna li hu raġel siket. Dan Jojakim huwa simbolu ta' Alla, li huwa siket però jaħdem favurna minn taħt. Rajna lil Susanna edna hija int kif jarak Alla u les semmejna li żewġ imħalfin li kienu mill-lar u xejn ma jimpurtom mill-liġi ta' Alla. Illum se naraw kif id-dnub se jattakka lil Susanna, kif jattakka lilek u lili. Qegħdin ġewwa ġnien, qegħdin ġewwa l-Babilonja, qegħdin ġewwa d-dinja u tibda it-tentazzjoni. Se naqra mill-ktieb ta' Daniel kapitlu 13 minn vers 6 sa vers 27. Interessanti ħafna minn kitiba l-istorja. Huwa awtur intelligenti ħafna għaliex huwa se jirnexxielu joħroġ daqsxejn kif tiżviluppa it-tentazzjoni ġewwa fina. Propju qisu qed jitkellem fuqna. Isimgħu hekk anke l-kummenti jiena u naqra. Se nibda naqra vers 6. Dawn jiġifieri qed jgħid għal dawk iż-żewġ imħalfin li jedna d-darba l-oħra li huma simbolu ta' dnub, dnub li joqtol li huwa għama. Dawn kienu jmorru għand Jojakim u kull min ikollu xi kwistjoni kienu mur għandhom għall-ġustizzja. Meta f'nofsinhar in-nies kienu jitilqu Susanna kienet toħroġ tippassiġġa fil-ġnien ta' żewġha. Iż-żewġ anzjani araw l-ewwel ħaġa fit-tentazzjoni. Iż-żewġ anzjani kienu kuljum jarawha ħirġa u tippassiġġa u ġiethom kilba liha. X'inhi l-ewwel ħaġa fit-tentazzjoni? Hija l-fantasija, l-immaġinazzjoni tara permezz tas-sensi. Il-ħallil jgħidulna l-patrijiet tad-deżert minn għajnejh jidħol. Dan huwa l-bib. Iva nużaw is-sensi tagħna mhux l-għajnejn biss imma prinċipalment l-għajnejn għax ħafna drabi nużaw ukoll il-widnejn. Smajtax qalet dik fuqek? Ekku, mill-widnejn jew mill-għajnejn. Dawn huma ż-żewġ bibien prinċipali minn fejn jidħol il-ħallil, minn fejn jidħol ix-xitan. Araw iż-żewġ anzjani kienu kuljum jarawha ħirġa tippassiġġa u ġiethom kilba għaliha. Kienu żewġ tixjuħ ta' qalbhom imħassra li dawru għajnejhom min-naħa l-oħra biex la jħarsu lejn is-sema u lanqas jiftakru fil-ħaqq u s-sewwa. Dak li huwa serju f'dawn iż-żewġ tixjuħ u jkun serju immens fikom u fija hija li barra l-fantasija li tixel li bil-fors tixel kellhom dispożizzjoni żbaljata. Kienu dawru għajnejhom min-naħa l-oħra biex la jħarsu lejn is-sema u lanqas jiftakru fil-ħaqq u s-sewwa. Kellhom ċertu dispożizzjoni żbaljata. Ekku kienu diġà warbu għajnejhom mis-sema, ma kinux aktar iħarsu l-fuq, kienu bdew idawru ħarsithom in-naħa l-oħra.
Nittama semija li l-mulej għat ma jwassalkom għad dan l-istat, għax huwa stat perikolosissimu fejn intom għajnejkom jibdew ħarsu n-naħa l-oħra u ma jħarsux lejn is-sema. Nittama li janki fid-dnub tagħkom, anki jekk għadkom tagħmlu qabda dnubiet kuljum, però għall-anqas għajnejkom għandhom ikunu imkaħlin lejn is-sema. Nittama. Vers 10. Il-passjoni tagħhom għamietom it-tnejn, għax il-passjoni ta' mik ta' dawn ħbew li xurxin x'kien qiegħed ikiddhom għaliex sħaw jistaqarru li xtaqgħu li Susanna toqgħod għalihom. Id-dnub huwa giddib. Aktar ma kien jagħmdi żmien, aktar kienu jitbellħu biex jarawha. Araw daqsxejn kif ipinġija l-awtur, fantasija, dispożizzjoni żbaljata, kienu jitbellħu qed naraw l-ewwel frott ta' dnub. Darba wieħed mixjuh għall ieħor ejjem immorru d-dar għax sar il-ħin għall-ikel. Ma meta ħarġu u nfirdu minn xulxin, it-tnejn reġgħu lura u iltaqgħu. Ekku, qalu ħammorru d-dar, iħsib tagħhom kien li jmorru kull wieħed waħdu, wieħed telaq minn naħa u l-ieħor telaq minn l-oħra. Imbagħad marru lura bħalma naraw fil-films u sabu ruhom iħarsu lejn xulxin. Araw il-konsegwenza ta' dnub titbellaħ iġalek tikdeb għax id-dnub huwa giddib. Imma meta tnejn reġgħu lura iltaqgħu. Billi kull wieħed minnhom rid ikun jaf l-għala li ieħor reġa' lura hawn ġej tagħmel x'inqala x'ġara bdew jistaqsu. Allura kellhom juru lil xulxin il-ġibda ħażina tagħhom. Għax id-dnub huwa kattife, l-ewwel ix-xitani ġalek tikdeb, imbagħad idoqq it-trumbetti bik. Huma kellhom jinkixfu, hija umiljanti, tinkixef quddiem ieħor li inti għandek din il-kilba ħażina. Imbagħad ftehmu bejniethom li jsibu l-ħin tagħhom biex jaqbduha weħedha. Għadu mela jistennew waqt tajjeb. Kien wasal il-waqt li dawn ix-xjuħ jaqtaw ix-xewqat diaboliċi tagħhom. Ġara li darba Susanna daħlet bħas-soltu maż-żewġ bejbiet biss, kienet isħana u ixtaqet toqgħod tinħasel fil-ġnien. Ħadd ma kien hemm fil-ġnien li fiż-żewġ tixjuħ jassula bil-moħbi. Susanna qalet lix-bejbiet morru ġibuli ż-żejt u l-fwieħa u sakru l-bib tal-ġnien warajkom ħalli nkun nista' ninħasel. Dawk marru biex jagħmlu kif qaltilhom, għalqu l-bib tal-ġnien u daħlu ġewwa minn bib ieħor tal-ġenb biex iġibu kull ma ordnatilhom Susanna bla xejn ma ntebħu biż-żewġ tixjuħ li kien hemm moħbija. Issa semmija, hemm ħafna affarijiet importanti f'din il-parti tal-istorja, però jien se nipprova ngħid l-essenzjal. Kif iż-żewġ bejbiet ħarġu, iż-żewġ tixjuħ qamu u ġrew għal ħdejn Susanna u qalula ara ekku waraw id-dnub għal xiex iwaslek. Id-dnub iwaslek għall-attakk. Attakkaw lil din il-mara, attakkawha. Ara qalula, il-bibien tal-ġnien magħluqa m'hawn ħadd jarana, ara dnub, m'hawn ħadd jarana li għall-bniedem Bibliku hija l-ikbar dawwa li qatt tista' tgħid, m'hawn ħadd jarana għax il-bniedem Bibliku huwa mimli bil-preżenza ta' Alla. Qalula aħna mxen għalik, ejdinna iva u qotalina, jekk tgħid le niġdu kontrik u ngħidu li kien hawn żagħżugħ miegħek u kien għalhekk li battix bejbiet il-barra. Ekku, jalquha minn kull naħa, jew toqgħod għalina, jekk ma toqgħodx għalina, ekku, nikdbu fuqek. Susanna dritt tikkonkludiet li tinsab ġo xibka u li ma tantx tista' toħroġ minnha faċilment. Taġixxi kif taġixxi se tweġġa'. Jekk tiċċedi għax-xewqa ħażina tax-xjuħ se tikser il-liġi ta' Alla u jekk le x-xjuħ stess jixluha li rawa tiżni. U kien hemm lesta l-mewt għaliha, il-bniedem li jiżni ma' mar tajru jagħtuhom il-mewt kienet liġi. Allura Susanna tnedet tnejda minn qalba u qalet, ninsab mafusa minn kull imkien. Jekk nagħmel dan hemm il-mewt għalija għaliex għax ovvjament tkun dimbet. Jekk ma nagħmilx hekk ma neħliss minn taħt idejkom. Semmut ukoll ġifieri. Imma araw ir-reazzjoni ta' Susanna għax hija mara għalija tibża minn Alla. Qalet, imma jkun aħjar għalija ma nagħmilx dan u naqa' taħt idejkom billi nidneb quddiem il-mulej. Qed tgħid aħjar naqa' f'idejn il-mulej fil-fatt billi naqa' f'idejkom. Imbagħad Susanna għajtet għajta kbira u ż-żewġ tixjuħ għajtu iżjed minnha u wieħed minnhom mar jiġri jiftaħ il-bib tal-ġnien. Meta n-nies tad-dar semgħu lajjat fil-ġnien daħlu bġirja waħda mill-bib tal-ġenb biex jaraw Susanna x'inqalala.
imma kif ix-xjuħ qalu kull gideb li rridu jgħidu, il-qaddejja stamtu għax qatt ma kien instema' jingħad kliem bħal dan fuq Susanna. Ekku, hemm żewġ affarijiet li jiena nixtieq noħroġ minn dan il-fatt eżis semmija. L-ewwel nett, it-tentazzjoni. It-tentazzjoni għandna biex ingħidlek 4 passi li tridu toqgħodu attenti għalihom. L-ewwel pass huwa il-fantasija. Ekku, ħsib li jiġik f'moħħok, kelma li tisma' stampa li rajt, recording ta' xi ħaġa li inti għamilt snin ilu. Il-fantasija tixel, toħloq ekku television ġo moħħok. Din il-fantasija però ilha ħaġa, sissa m'hemm xejn ħażin, hija normali biex ngħidlek. Il-ħażen jibda mat-tieni pass, meta inti tibda tomoda, tibda ssebbaħa, tibda tagħtiha l-kulur, tibda tkabbara. Iva niftakar x'għamilt. Dik għaliex qalet hekk. Kemmi sabiħa din l-istampa, mank, ekku tomoda, tibda ssebbaħa. Dan it-tieni pass. It-tielet pass meta inti tgħid iva, għax jiġi mument meta inti m'intix iktar in control, għax iktar ma inti tħalli l-fantasija, iktar ma tomod, jasal mument meta inti bil-fors ikollok iċċedi. Dan meta inti jkollok ballun, għandek niżla u jibda nieżel. Jasal mument inti ma tistax iġġibu lura. Jew bħal meta tkun tgħum il-baħar, twaddab il-ballun jekk jaqbdu l-kurrent, u mbagħad tista' mhux tgħum għalih għax qabdu qablek il-kurrent. U l-istess, jekk inti ma toqgħodx attenta fuq l-ewwel pass, fuq it-tieni pass, jiġi mument li bil-fors tgħid iva, ma tistax tgħid le. Ix-xitan ikun rigbek, ekku, it-tielet pass. U r-raba' ħaġa naturalment, id-dnub ikaxkrek għall-azzjoni. Int sirt il-sir tiegħu. Huwa jikmanda issa, inti l-pupu, sirt il-sir fidejn l-arkużin. Dawn huma l-4 passi għat-tentazzjoni, il-fantasija, tomoda, konsens, tejtiva, imbagħad id-dnub immexxik għall-azzjoni. Imbagħad tiġi l-5 ħaġa, tiġi il-konsegwenza ta' dnub li huma konsegwenzi diżastrużi dejjem anki dnub li tagħmel waħdek għax iwasslek għal gideb, għal qtil, għal bluwa tgħidilna l-Iskrittura. Din naħseb jien li sbaħ kelma, id-dnub jagħmel minnek raġel mara iblaħ bela. Tibbies, id-dnub jeqret fil-veru sens tal-kelma. Alla ma jridniex nidimbu, mhux għax id-dnub jagħti fastidju lilu ta', imma għax jagħti fastidju lilna u Alla ma jixtieqx jarana mbagħtu. Dan huwa l-motiv li Alla jgħidilna biex ma nidimbux. Għalhekk int li qed tisma', dur lejh u għejdlu, intaf li jiena ma nixtieqx nidneb, mulej, enni inti. Din għandha tkun it-talba kostanti tagħkom. Intaf li jiena ma nixtieqx nagħmel hekk mulej, enni inti please. U tibżax, il-mulej jismakom, xi minn daqqiet iħallikom tistennew bħalma se naraw, però dejjem jismakom żgur. Dak li huwa importanti wkoll ħaġa li tista' tgħinkom ħafna hija li intom toqgħodu attenti fuq l-ewwel pass, fuq il-fantasija u fuq it-tieni pass ukoll. Toqgħodux tomodu għax malli tibdew tomodu il-battalja tkunu tliftuha. Jiġik ħsieb bil-kalma kollha, m'hemmx għalfejn tippanikja ma ġara xejn, armih il-barra, kun deċiża. Dak li l-għadu jitfa' fil-moħħ tiegħek armih u bil-grazzja ta' Kristu tibqa' nadifa. Importanti nkunu kalmi, però deċiżi. Huwa proċess li l-mulej żgur jagħtina is-sapport tiegħu. Ekk ejjew eżis semmija permezz ta' din is-silta mużikali ngħidu mill-qalb lill-mulej grazzi tas-sapport li inti tagħtina, tal-imħabba li kontinwament turi magħna. Għalikom is-silta Thank you, Lord. The Bible says it's a good thing to give thanks to the Lord. Amen.
just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Thank God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Yes, you did. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, we thank you. Oh, we thank you, Lord. We thank you, Lord. We lift our voices. We thank you for all you've done, for all you're going to do. Oh, we bless you, we bless you, we bless you, we bless you, Lord. Eżis semmija, ejjew nerġgħu naraw x'inhija r-reazzjoni ta' Susanna. Ir-reazzjoni ta' Susanna hija li hija tiddeċiedi li tħalli l-kawża tagħha f'idejn Alla. Aħjar naqa' f'idejn Alla billi naqa' f'idejn il-bnedmin. Dan huwa għerf kbir. Inti li qed tisma' ukoll trid titgħallem tħalli f'idejn Alla. Tħalli lil Alla jiddefendik, il-mulej se jiddefendik. Ħafna drabi aħna nippruvaw niddefendu lil nafusna u iktar inħawdu l-affarijiet. L-aħjar ħaġa hi li tagħmel bħal Susanna u tħalli lil Alla jiddefendik u Alla jiddefendik tajjeb ħafna. Issejja inkomplu naraw x'ġara minn Susanna. Mela rajna t-tentazzjoni. Issa se naraw il-kundanna. Se naqra mill-ktieb ta' Daniel kapitlu 13 versi 28 sa 44. L-għada meta n-nies ġew għand żewġa Jojakim, marru iż-żewġ tixjuħ mimlijin għal Susanna b'femiet ħżiena biex jikkundannawha għal-mewt. U qalu quddiem kulħadd, ibatu għal Susanna bint Hilkija mart Jojakim. Batu għalija u ġieti u l-ġenituri tagħha bulieda u qrabata kollha magħha. Għatu każ dak li jettilkom id-darba l-oħra. Żewġa ma jidirx. Ġew il-ġenituri tagħha u lieda qrabata imma żewġa ma jidirx fl-iktar mument li kellha bżonnu.
Mela naraw ġiet Susanna, mara taħlewa li ma bħala, tax ek tħares leja. Din is-sentenza nissuġġerilkom iżommuha x'imkien eżis semmija, ħalli tarawha, edna kif Alla jħares lejk. Alla iħares lejk u jarak mara raġel taħlewa li ma bħala u jitaxxa iħares lejk. Iktiba x'imkien fejn tidher, vers 31. Alla jieħu pjaċir iħares lejk. Mela Susanna ġiet b'wiċċa mistub velu, imma dawk il-misħuta ordnaw li jitneħħila dan il-velu biex joqogħdu jpaxxu għajnejhom biżbuħita ara x'kattiverija dnub, Nisa u daw kollha li rawa qabdu jibku. Iż-żewġ tixjieħ ħarġu fin-nofs u qiegħdu jdejhom fuq rasa hekk kif soltu jagħmlu x-xhieda. Id-dnub jakkuża. L-ewwel ippruvaw iwaqqawha, imbagħad jakkużawha. Id-dnub hekk jagħmel, l-ewwel iwaqqek, imbagħad jakkużak. Susanna tibki imma bdiet tħares lejn is-sema għax kellha tama sħiħa fil-mulej. Ekku Susanna tibki għax is-sitwazzjoni ma kienitx ċajta, kienet se tiġi mħaġġra imma tittama fil-mulej. Hija waħda mill-fqar saret fqira b'sitwazzjoni ta' tbatija imma tittama fil-mulej bħalma jgħid is-salmista l-ħin kollu. Min jittama fil-mulej qatt mu se jitħawwad. Jiena ttamajt fil-mulej u ħariġni mill-mewt dejjem ħariġni mill-mewt. Din il-konvinzjoni li nittama li bil-mod il-mulej jibda jagħtikom. Iż-żewġ tixjieħ qalu l-istorja kollha gideb li huma kienu hemmhekk u ħareġ wieħed żagħżugħ moħħbi resaq lejha qatt magħha. Jgħidu rajnihom flimkien imma li żagħżugħ ma stajniex inżommuh u jkomplu jirrakkuntaw l-istorja kollha gideb. L-Iżraelin kienu mdorrin joqogħdu ħafna fuq kelmiet ix-xjuħ tagħhom u jobduhom bajnejhom magħluqa. L-istess kien se jiġri din id-darba. Imbagħad Susanna allura qatawila għall-mewt. Il-mara bl-ħtija ta' xejn ma kien fadlilha tama f'ħadd aktar jekk mhux falla ta' missirijieta. Għalhekk fiduċjuża fih Susanna bajta kbira qalet hekk. Vers 42. Alla ta' dejjem, inti li tara kull ma hu moħbi, li tkun taf kull ħaġa qabel ma sseħħ. Inti taf li dawn taw xhieda falsa kontra tiegħi. Ara, issa jiena semmut u minn dak kollu li fil-ħażen tagħhom qalaw fuqi jiena ma milċejn. Ekku qalet jiena semmut imma jiena innoċenti. Inti taf li jiena innoċenti. U vers 44 jgħidilna u Alla sema it-talba ta' din il-mara mimlija fiduċja fih. It-talba tagħha hija interessanti għax mhijiex talba ta' protesta, mhijiex talba ta' kritika lil Alla, imma hija talba fejn sempliċiment hija tgħid il-verità. Konvinta minn ħaġa waħda li l-Alla tagħha jagħti każ tal-imsejken hija żgura minnu. Issa dawn kienu fi stadju fejn il-ħajja ta' wara l-mewt kienu għadhom dobjużi ħafna fuqha. Iġifieri din se tmut u ser tispiċċa, però Susanna tibqa' żgura minn Alla. Mhux qed tittama li tmur il-ġenna, dak iż-żmien il-ħajja fid-dinja l-oħra kienet għadha ħafna skura. Imma jekk kienet żgura minn Alla u qalet b'xi mod se jiddefendini. Interessanti ħafna hekk Susanna, mela hawn għandna 3 atteġġjamenti importanti. Għandna dnub, donna l-arroganza tirbaħ, id-dnub li huwa qattil kif qedtilkom, għandna lil Susanna żgura minn dan Alla li Alla żgur se jiddefendija b'xi mod, jiena mmut imma jiena innoċenti, ebda kritika, ebda kundanna, ebda tajjira viżavi Alla le, mhux dak l-atteġġjament tagħha. U Alla assenti, importanti, Joachim mhux hemm, Alla siket. Kemm importanti nirrepeti li jintom titalmu tgħixu ma dan Alla siket, titalmu tgħixu ma dan iskiet. Jekk tridu tgħixu ferħanin nisimgħu minni italmu għejxu ma dan Alla siket. Aħna li dejjem irridu lill Alla jgħajjad bil-preżenza tiegħu u Alla
Dejjem il-preżenza tiegħu hija preżenza li ma tajja ċejn, hija preżenza sikta. Nippruvaw nikkonkludu l-istorja ta' Susanna naraw li l-Alla jintervjeni għax Alla huwa siket veru, Alla donnu assenti però mhuwiex assenti kif naħsbu aħna. Alla jintervjeni. Naraw li Daniel daqsxejn ta' żagħżugħ nissuġġerilkom taqraw intom kapitlu 13, versi 45 sa 63 mill-ktieb ta' Daniel m'għandix ċans nidħol fid-dettalji. Mela Daniel jifridhom it-tnejn il dawn ix-xjuħ u wara li jarbilhom breqqa kbira dwar il-ġrajja ta' Susanna, il-verità ħarġet għad-dawl. Susanna kienet innoċenti hekk u ħarġet fil-beraħ l-innoċenza tagħha u dawk li mħalfin xjuħ, giddiba u mħassra kienu il-ħatja. Huma li talbu l-mewt tal Susanna issa ġiet fuqhom. Imbagħad il-ġimgħa kollha qajtet bleħen wieħed u birku lill-Alla li jsalva lil min jittama fih. Hekk tispiċċa l-istorja u birku lill-Alla li jsalva lil min jittama fih. Ekku, b'dan l-intervent ta' Alla nixtieq ngħidilkom 3 punti. L-ewwel nett, għaliex jintervjeni Alla? Alla jintervjeni biex isalva mhux biex jeqret. Aw naraw lill-Alla jintervjeni biex isalva lil Susanna li mbagħad jinqerdu dawk it-tnejn li l-konsegwenza ta' dnub. Però jintervjeni biex isalva, Alla mhux kattiv. Alla jintervjeni meta jritu, però b'ħafna intelligenza, għax il-waqt tiegħu huwa dejjem l-aħjar, il-waqt tiegħu huwa dejjem l-aħjar. Eżis semmija. U allura ekku, naħseb jiena l-unika konklużjoni sabiħa ta' din l-istorja ta' Susanna hija: ejjew nitalmu nistennew. Alla huwa fidil fil-mument ta' dlam tagħkom, fil-mument fejn ġo jakim tagħkom, dan ir-raġel li jettilkom jieħu pjaċir jitaxxaq magħkom, dan ir-raġel li bħalma jettilkom jarakom daqshekk sbieħ. Ekku ma ġara xejn jekk idum ftit, tippanikjawx, tinkwetawx. Inħallu fideh u bħal Susanna nitalmu, nafdaw u nistennew. Alla huwa siket veru eżis semija, però jaħdem u fidil fil-mument ta' dlam tagħkom. Afdawh. Insellem lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Muli jisma' talba tiegħi ħatini widen nitolbok bil-ħnina, ġibni minħabba l-fedeltà u l-ġustizzja tiegħek. Allimni nagħmel ir-rieda tiegħek għax inta Alla tiegħek u fik nittama għax inti l-kien tiegħek u ruħi bilaċċ għalik. Tikkondannax mulej għax ebda bniedem